Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħabbar li l-Gvern se jirdoppja l-Park ta' Taqali biex fuq medda ta' 450,000 metru kwadru ta' art ikollna l-ewwel Park Nazzjonali ta' Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Taqali, il-Prim Ministru qal li l-park se jinkludi 52 tomna ta' art li kienet okkupata minn fabbrika tal-konkrit. Qal li din l-art setet ingħatata l-iżvilupp kummerċjali, iżda l-Gvern ħad deċiżjoni li jwaqqaf l-akbar proġett kapitali imħaddar illi qatt sar f'min tal-inqas ġenerazzjoni. Il-proġett b'investiment ta' 20 miljun euro jinkludi tħawwil ta' 80,000 siġra u xitla ġdida. Dr. Muscat qal li l-Gvern se jagħmel riġenerazzjoni sħiħa ta' Taqali biex irott lill-familji medda ta' art kbira daqs terz il-kobor ta' Hyde Park f'Londra. Dr. Muscat qal li dan il-proġett mhuwiex fula f'qara. Qal li dan il-proġett jingħaqad ma' dak imħabbar f'Benajsa fuq medda ta' 80,000 metru kwadru ta' art fin-nofsinhar ta' Malta. U l-proġett innovattiv li se joħloq 13,000 metru kwadru oħra bit-tisfiq tal-mini ta' Santa Venera. Il-Ministru għal proġetti kapitali Ian Borch qal li dan il-park se jservi ta' pulmun u sors ta' enerġija nadifa għal familji Maltin u Għawċin. Żguraw li Taqali kollu jkun wieħed homogenju, wieħed sħiħ, għaliex għandek ħafna pockets li mhumiex utilizzati. U allura id-daqs ta' 63 ground tal-futbol mogħtija lura l-familja. Issa li l-ekonomija tant sejra tajba, in-nies għandha bżonn iżjed ħin li tqatta kwalità tajba mal-komplement tal-familja, allura din niżguraw li nagħtu dan il-proġett kemm jista' jkun malajr lilhom ukoll. Il-Park Nazzjonali ta' Malta se jinkludi wkoll żoni ta' kampeġġ, twessieħ ta' Dog Park, Trakek Alġiri u se jagħti għal proġett ta' Chadwick Lakes u l-villaġġi ta' Snajja. Il-Gvern iddeċieda li l-arkivji nazzjonali il-ġodda se jingħaqdu mal-park. Qed naraw li dan l-investiment huwa ta' madwar 20 miljun euro sabiex niżguraw illi jkun hawn infrastruttura mħaddra kif suppost u li anke tħabbata ma' parks internazzjonali li aħna mdorrin nesperjenzaw meta mmorru barra l-pajjiż. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Ambjent José Herrera qal li l-Gvern qed juri priorità fil-qasam ambjentali billi jagħti lura dawn iż-żoni lill-familji Maltin li se jkollhom kemm aspetti naturali u anki aspetti sportivi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.